Il-leksikon ta' Vassalli, magħruf ukoll bħala ktieb il-kliem Malti, huwa dizzjonarju minn idejn Vassalli u fost l-aktar kontribuzzjonijiet importanti li ħalla warajh missier il-lingwa Maltija. F'din ir-rokna, Dr. Olvin Vella jiftħilna tieqa għal fuq din il-ġabra. Il-leksikon huwa id-dizzjonarju ta' Vassalli huwa l-aktar xogħol li hu magħruf għalih. U qal li fih 18,000 kelma, imma l-akbar kontribut tad-dizzjonarju ta' Vassalli mhuwiex l-att tal-kliem għalkemm hu kotran, imma l-akbar kontribut huwa l-istruttura tad-dizzjonarju. Vassalli jagħtik il-kelma bil-Malti, jittraduċiha bil-Latin imbagħad bit-Taljan, jikkontestualizza biex jagħti t-tifsiriet differenti tagħha u jinnumerhom skont it-tifsira oriġinali, sekondarja, terzjarja, etc. Jiġifieri jekk jiena għandi kieku ħanitkellem illum il-ġurnata sewwa, ngħid il-kelma bank, Vassalli jagħmilli bank. Numru wieħed tfisser struttura tal-injam jew tal-ġebel aktar xi li nista' npoġġi fuqha, imbagħad jagħmilli n-numru 2 post li nidħol fih biex insarra fiċ-ċekkijiet. Jiġifieri Vassalli li jagħmel l-istess kelma jekk għandha ammont ta' tifsiriet jinnumerhom u joffri ġerarkija għalihom. Barra minn hekk jitfaħħom fl-idjomi, fil-frażijiet, fil-qwiel u dejjem jittraduċi kollox bil-lingwi li semmejna, bil-Latin u bit-Taljan. Vassalli kitbu meta kien Ruma imma hu jistqar illi kien ta' sikwit jinżel Malta biex jiġbor ċertu kliem li kien fomm in-nies tas-sena. Aħna nafu x'vera li Massudaxxa għandu vokabularju li huwa differenti minn tal-ħaddiet u il-ħaddiet għandu vokabularju differenti minn tar-raħħal. U Vassalli kien jinżel Malta, jiġbor dan il-kliem, jitla Ruma u hemmhekk jisaqsi lit-Taljani għat traduzzjoni bit-Taljan. Id-dizzjonarju ta' Vassalli nistgħu ngħidu li huwa dizzjonarju modern. Għaliex kif inhu mibni isegwi il-forom, isegwi dik li ngħidula d-derivazzjoni, jiġifieri il-kliem kif jiġi minn xulxin. Ħanatu eżempju. Mill-verb kiteb noħroġ ktieb li huwa l-oġġett. U l-oġġett min se jikdbu? Se jikdbu il-kittieb. U dak li għandu quddiem x'inhu? Dak huwa il-miktub. Allura Vassalli joħroġlok 4 kelmiet mill-istess serq u jispjega ir-rabta ta' bejniethom. Id-dizzjonarju ta' Vassalli illum il-ġurnata insibuh diffiċli biex naqrawh sakemm ma nkunux minn ħaż-żebbuġ. Għaliex Vassalli kitbu biż-żebbuġi u joffri ħwejjeġ interessanti. Pereżempju, l-annimal li aħna ngħidulu ħmar u l-kulur aħmar meta tiżdied il-ħmurija tiegħu ngħidulu ħmar sar aktar aħmar sewwa, Vassalli jagħtihom ta' żewġ kelmiet differenti. Wieħed ħmor u l-ieħor ħmar. Fil-Malti Standard it-tnejn li huma nagħmluhom ħmar. Għaliex? Għax il-leksikon huwa miktub biż-żebbuġi. Meta Vassalli reġa' mill-eżilju wara 19 sena fi Franza, l-ewwel ħaġa li jagħmel ħareġ manifest biex jiġbor il-flus għal dizzjonarju ġdid li din darba kellu jkun tradott minn Malti għal Franċiż u għall-Ingliż. Aktar tard insibu lil Vassalli ikkummissjonat mill-Protestanti Ingliżi biex joħroġ dizzjonarju. U meta miet ħalla warajh volum sħiħ li b'xorta ħażina intilef.
Id-dizzjonarju ta' Vassalli huwa relevanti lum il-ġurnata għaliex huwa ġabar ħafna kliem li biż-żmien intesa, ma' żmien miet. Jiġifieri bis-saħħa tiegħu għandna ġabra imdaqsa ta' kliem li ma kienx għalih ma konniex nafu li jeżisti fil-lingwa tagħna. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.